Danu San, Radio Malta. Sinjuri, aħna qegħdin magħkom hawnhekk għat-tielet episodju tagħna tal-Bonswa Bass. Bonswa, Sur Sander, Bonswa. Buongiorno, kif tgħid Bonswa, x'għadu ma dalamx imma il-Bonswa Bass qed hawnhekk qegħdin ipparkjati Bormla, eżatt fejn il-Kunsill Lokali ta' Bormla. Li minn hawn nirringrazzjawhom tal-li tawna d-dawl ukoll. Organizzatissimi kienu. Sibna l-plakka mdendla. Il-plakka maħruġa minn ġol letterbox b'sena kbira suraġu, sażlu eżatt. Kellna il-counts lesti u lilkom inħajrukom biex tkunu magħna matul din is-seta li ġejja bejn is-6 u s-7 meta nkunu qed nagħmluh dil-Bonswa Bass. M'hemmx data fissa, jew m'hemmx data fissa ta' xejn, imma x'ismu minn ħela l-ħin tista' tiġri sewwa. Fimt. Mela, sinjuri, illum għandna mistiedna magħna hawnhekk il-Terry illi diġà qed hawnhekk tajjeb issa nitkellmu miegħek minn hawn ftit ieħor. U mbagħad għandna wkoll il-ġovin ta' Tenixja kif jasal. U għanna u koll l-ħbib tagħna, l-ħabiba tagħna, is-sindku, illi ħatkun dawnek u koll tkellimna dwar Bormla u dwar attività li ħajkunu qed jagħmlu. Insomma għandna programm mimli tista' tgħid. Żbajda jgħidu, Żbajda u anke naqri kbar. Għal dawk illi qed tisegwu titkellimx għal-issajn, ħanintroduċuk. Sandaħluk bil-kwiet. Mela, tajjeb illi ngħidulkom illi Bonswa Bass ikun ma nkunux live fuq ir-radju, nkunu qegħdin hawnhekk biss fuq il-Facebook Live. Bissewa jew bidnewa dejjem nipprovaw naslu, ma dejjem tara x'tinaqal qabel ma nibdew eżatt. Ekku. Fil-fatt għandi il-laptop għadu mhux jaħdem kif nixtiequ jien, imma m'hemmx tagħmel tajt qalbi issa. Fil-fatt, sinjuri nistgħu ndaħlu mill-ewwel il-mistiedna tal-lum u qabel ndaħlu imma nixtiequ ngħidulkom illi tistgħu tirbħu 50 euro voucher grazzi għall-Enemet tajjeb fi fuel. Kull ma tridu tagħmlu huwa li taqbdu l-iktar għal sitta taħt id-daħk li għandkom. Tridu ddaħkuna sewwa. Issa mhux l-iktar wet sexy. Ħankunu ċari. Għal sitta taħt ħdej wiċċek tittamlu. Biex inkunu ċerti li tiegħek. Għax tagħmel tidħol fuq il-Google isib funny underwear, tidħol hemmhekk u tiġi top. Ħdej wiċċek. Tajjeb u hemmhekk tgħidilna l-iktar għal sitta taħt li jdaħħa. Eżempju san għandek li sitta taħt li jdaħħu. Jiena ħobb infaddal minn daw, nista' ngħid insbħal tal-intimissimi li. Tal-intimissimi. Il-mistiedna ġenninta kif semmejt għal sitta taħtu Sander fl-istess sentenza. Le, veru, ma. U dawk ikollhom ħafna isom bil-kartun su x'naf jien. U l-iktar wieħed funny li għandek għandek tas-serb. Kelli web bis-serb. Umbat, skużawna, għamna moment bil-black, imma s-sorrajt suppost. Ġejna. Umbat, u koll, kelli ħafna differenti, ġifiri, jina persuna li nfadda li setta taħta. Mela, ejja. Tkunu tafu għalix, ta' jemna u ftit ieħor ukoll. Mela, sinjuri, qegħdin Bormla, u jekk tmur Bormla ma tistaqat, ma tistidinx lit-Terry ta' Bormla. Hej, għara ġejja, għara Hello. Kif int, pupa? All right, ningrazzjakom tal-istedina, lejla, ix-xewqa li kelli n-nexxiet li nintaqa' magħkom speċjalment ma' Sander. U għalek nħosni gburija li għeda għaw. Promis, għet nħosni barra minn posti jena. Għet nħossu barra minn postu, għal xiex dan. Għax jisni kollox lejk ġej, l-imħabba lejk ġej. Għatma kont nobsol tista tejra li jgħu. Ejja naraw kif ġid di-relazzjoni. L-ewel program prova jnamlu lek ċajta u inti ta' xammak kalint batna mal-ewel. Kif batna? Kif batna? Le, nek il-verità ma konċet nismakom, kontet ħabiba tijaj inselli għali għaw jisa uħti li jem bal-bara. Konti għanda fit-taraċ u smajt il-telefon toq. U jini dejjem moħħi dejjem Joden Sander. Differije. Kelli Joden Sander. Ħalli fidi. All right. Kemm ilek għalih il-Sander? Le, mux ili għalih, jina bl-onestament, jina ili nafkom kontu żgħar. Kontu żgħar. 16 sena. Jena jdenna kemm għandek żmien bejwet u ieħor. Le, ma naf mhux suppost issa. Anzi, onur kbir. Sawel bejn, 49. Ma tiddejax. Tara. Diki. Ma jidrulek, ġvera, ma jidrulek. Xejn. Bis-saħħa tiegħi personali li nżomm il-persuna tiegħi
Tindif postu. U ek, inħosni gburija bija nifsi kif jina kif jien. Lew, għalli mandejaqx in-nies, mandejaq il-ħat, għal-kbira, naf, li għandi għalbi kbira. Mux qalbek biss għandek kbira, Issa, majna le, majna nħobb nejn ħafna u nħobb il-Bormliżi minn qalbi il-poplu kollu. Issa. Inti dejjem il-Bormla kontu qod. Iva, u gburija jina Bormliża. Bormla. Issa, jina kif sirt naf li l-kom it-tnejn. Jina darba minnom għatma ninsija di, jek tituni permess, jina dejjem, Sander vera kien malub, Isu katavru. Għaxi kwa jtjera għara, ha? Fej mort l-ura? Le, issa għawajt naqra. U Sander, niftaka l-ewwel darba li daħal fuq il-net. Mela, da kien is-sena 2000. Insomma, minna li. Tista' semmi, Mux għansemmi politika, kien fuq il-net, kien għettem il-program, l-ewwel darba li daħal fuq il-net, il-101, u jiena ġennint waraħ. Sewa. Mbagħad rajt lilek, u nimmirak. Ġa fi xkiltu, imma laqqas il-majk maħalqhom għet jagħmel biex inkun U lanqas irid nemmen li dejjem immirajtkom għall-programm li tagħmlu. Ta' minibus speċjalment. Minibugs. Bugs. U nimmirakom. Għandkom għandi biex nitkessaħ qudiemkom għandkom unur kbir u nixtieq il-qudiem ix-xewqa li għandi forsi tiġu fuq in-net. Il-verità. Taħseb? Aħna kollox miftuħ. Jiena ħanadilkom kollox. Jiena Sander speċjalment. Jekk ma jimpurtax ħanamel avviż u naf. Ma li xidna fuq in-net. Minuta li ħanamel avviż li naf li ħajatu każ tan-net żgur li. Le, neħlef jiena li għax kun meta ċempiltilhom, ngħidhom isma' nixtieq hekk dejjem qdowni fuq tan-net. Issa ħanamel avviż tan-net. Tieni sekonda ħanuru l-power li għandek int. Vera illi bħala partit nazzjonista, għadna bejnietna, bħala partit nazzjonista, Delija, umbat David Aġus, umbat bħala kariga minti fuq kulħadd, ek dal-bicċa? Mux fuq kulħadd, jina persuna li ma niddejjaqx nitkellem dak li nħoss, jina ma jfissirx il-partit tiegħi li xaġa ħażina, pereżempju jiena li dejqitni ħafna li tagħmel ħsar li Delija ma jixraqlux bniedem. Tħobbu. Ħafna. Issa għandi ftit mistoqsijiet għalik, mhux fuq Delija fuq kollox. Terry, int Bormliża, inti għajdi jekk tħossok li rispondiet Hasan. Int Bormliża. Ħafna gburija. Minn dejjem. X'għandhom il-Bormliżi iżbaħ minn ħaddieħor. X'għandkom? Jiena għalija personali ma nħobx niftaħal li għanna għadna. Zomna, izzinnu, taf fuq il-Bormliżi. Għagħa dilom bonswa, zinnu. Bonswa, l-lejla tajba stata. L-lejla kollu Malta u l-lemminna. Issa, xtaħseb għalix il-Bormliżi huma. Najdlek. Per eccezzjoni il-Bormliżi għandhom dik partikolari sanejlek, għaxen għamilt 45 sena fuq l-linja u fuq Bormna naħseb għamilt xi 5 snin. Iwa kun taffinint magħhom u għandhom album ta' d-deb. Il-Maltin u għek, imma kun taf, jekk għamil xi ħaġa żbaljata ċattata. Bormliżi mela qed nisemmukom. Iktbunna u għafsunna lajk u iktbunna. Ekku anke jekk tidu tistaqsu xi ħaġa li Terry tajjeb, tiddejqux u staqsu tajjeb li tridu u li joġobkom. Nistaqsi xi ħaġa li Sorry ta' jiena l-ewwel xogħol irrid ngħidlek gburija lil Bormliżi album tajba wis. U dik dalba saġi ma ilu kien hemm persuna għal klim ta' slima jina gburija għajja minn nistabolmla. Bħal nistabolmla mawx u qassu jkun naw. Mela, Terry, kważi nixtieq li l-Jovin jitla wkoll ħalli jkun parti. Le ħallih barra l-Jovin minna del-biċċa. Ejja mala, issa. Ġab il-handyman, Ejja mill-Ġamajka miegħu wkoll. Sinjuri, minn hawn ftit ieħor ukoll. M'għandekx biża Sander, għax mhux it-tip tiegħi. Mela, Zinnu ejja ħdejna. Ejja ħdejja hawnhekk. Ħalli l-mikrofon. Mela tep li ngħidu illi magħna fl-istudio tagħna jingħaqad il-kbir Jovin ta' it-tenixxa nistgħu ngħidullu. Ġibu l-ħabib, ejja ħdejna għaw. Ejja. Allegru qiegħed. Lejja xi nkella. Mela, isma' tlaqna. Mela, kompli bid-domandi. Tiħnaqra mela alright. Mela Joe, għajdina kif int. Joe, għajdina kif int. Mela dik bla battery, bla battery. Sorry, Sander, sorry.
il-prezentatur li għanna qoddim, tista' trasquna għalmu qoddim, please? Għaliex? Le, sorry, DJ, joġbok, għax imbirri kalla ta' jider, issa u li naqra, Terry, please. bil-aqal. Jara. Għettek fejn l-conditioner apposta biex ma t-overheat jar. Very sorry, disħana kolla li għawaw ġo. Mela Ter, ħansaqsik mistoqsija li għet nipretendi risposta u ġovin jista' jgħinek. Mela qalbi. Għati ċans, jekk ikollok bżon lajnuna, għatlok lajnuna lilu. Da bħal ta' konsu bja miljoner. Ta' ċempel id-dar, jon kella tgħid. No, nċemplu xaħat. Għati ċans, mela. Terry, Yes. inti tajt li Sander huwa r-raġel ideali għalik. Iva. Di ma Ma jħarġ deqx li nejda. għadda. Iva. Għaliex, li tinkun. Sander, le, il-verita, Sander huwa bniedem ta' qalb kbira u bniedem li ferraħ in-nies. Jina il-verita. Joġobni ħafna. Issa bħala eżempju, Rispett kollu lej kulħadd. Noġbok fizikament u koll. Le, toġobni f'kollox, imma Tevita l-domanda. l-inkut li ħataqla l-lejla bejnek u bej Robert Musumeċi, dispeċi sal-mejtu. Mela għa, Robert. Le, dak ħajkolli bejnietna, dak ħajkolli baby minn tija u għandu nur kbir, li ġimgħa l-oħra ħadd taħbal li għandi xarejt għala. Zom. Ġo, finajdinna ħela, għax Hello, qed jaħdem? Mela, x'taħseb fuq sissa dil-biċċa xogħol li smajt? Nista' ma tħolx fiha. Għalle, ma jitfall xej fija. Assolutament. Ġifieri inti u Musumeċi ħbieb. Ħbib ħafna. Ħbieb ħafna jew inkella inti tkellmu u ma jkellmekx lura. Le, meta ġej bżonnu, meta ċempiltlu dejjem irrispondini. U jaf. Jista' jkun l-aħħar tal-milħlu minn sifer kif kien, Issa, Inħabbu ħafna, ma dax ngħid. Jaf bil-biċċa xogħol li inti. Jaf li nazzira xorejtu. Jaf. Monta Dr. Steve il-karkara. Verità, kalli nġiba mejn sejtom biex tarikom il-provi. Imma kittu Facebook tijaj. Taraw, il-test. Għandi xarajn il-lum. Issa ġajtlu. Ġifiri, ejna Ġovin, inti tifem fit-tfal. Ġifiri, jgħen kalkula ftit. Jekk għanda xarej il-lum, il-li għedin fil-kem. Aħna din, Madonna. Għawissu. Isma Ter, għaw Lucien li għaltek nixtieq ngħid it-Terry, isselli ħafna għal Brian Scavone minn Bormla. Selli. Mela, il-majk maħalqek. Inselli għalikom. Issa, mela, Ġovin, mela, aħna għedin fawissu, Settembru, Ottubru, Novembru, Deċembru, Jannar, frar, Marzu. Marzu forsi, ma dejjem naħseb xar qabel jiena. Prematur. Peress li mamula zaħira. Le, anzi. Ma dejjem xnejt Robert Musumeċi fi iktar minn imbirri kalla. U kemm inħossni gburija ma ta' Isma Ter, l-aħħar domanda li kumbat nibdew, mela. Ter, pinajdu, u jaff Robert Musumeċi. Muxek, Terry, inti sirt famuża ħafna online imma bl-affarijiet li Jiena l-iktar video li għamilt rawn ġiex miljoni, mhux ftaħi. Ġiex miljoni. Ġovin ta' Jek tenix. minnek ma ġiex Tal-ilma. Tal-ilma. Tal-ilma xkien. Dik li ta' tal-ilma fil-qalzir. U f'sekonda. Ġabu kasra. Kien hemm wieħed inselli għalih Melvin. Għalli namlu ċajta, għaklu ċajta s-sini. Għaklu jina nħobb li tħolhom daw, jina sfidi, għak tgħidi titħolx minn nidħol. Għalli għana mel one set, għalli minn kapaċi daħlu ġol fiskun, jina t-zattat. Sakke medin namlu għalajf, għasit nemmen, li wara sija, 130.000 għamlu għaxer. 130.000 persuna. Ġovin, inti li famus mad-dinja kollha. Dak jitfini. Ma nitfikx, ma għalix miljoni żgur. Ġili kellek hit ta' ġiex miljoni, Ġovin. Le, ġifieri mhux ċajta. Inti iben Bormla, u għawnek għanna bint Bormla faqatek b'daqxej ilma u għalzit is-sukkat. Għaxina niftakru l-għalzit is-sukkat vera. Jina badejx nejt fa' mxax futxu, għandu karriera sabiħa u zgur jitfini. Jitfik, mela. Isma Bormla, kif dalef il-karriera tijak? Jina, minnaw, Minnaw, 100%. 100%, kotin. U għenitek imma l-ħagġa jew tefatik l-ura. Kotin. Le, għonek, l-għonek kien għaw radio Kottoner. Ejja, Kien radio ġobormna. U għamek kont bdejt il-karriera tijaj, kelli l-għol programmi tal-radio, l-għol fuq il-radio rrid nibdajen. Għabel ma sfrattawni. But konna għamil xi sena u nofs hemmhekk. U il-radio kien instera, dak iż-żmien kien għala mbagħad. Jew stera jew kielu d-deġi jista' jkun. Dak iż-żmien. L-lum fit, nellaħ. Issa, isma'.
ġieli li ħabba li jent minn Bormla. Ek, lajta. Kamil darba. Tipo, femna. Isma Kien hemm il-gers. idħol fejt rated. Idħol fejt rated. Speċi ħamalli mux ħamalli. Ismani, li aħna gburi li ismani, jina gburija li naħmalla. Li għatma, l-verità. Jien anka kif id-dawar sinek blessja. Ma asna rak Asna ħamalla. Le, ismani, jina kif Forsi Rover li minn kazajra li naħmalla kifet għandi disawel bejn sena fħajta għatma dajtu qassani daj u ħamalla, mux għax ħamalla li nara xaħat, jina bnidma li taffeda miħaj, memx kantonieri, jek nara raġal ħelu ħamur jinfu, mux tantani, għax mammurx. Issa kitemnu, isman, u gburija, ġifiri jek jittantak raġel, ġifiri kiku sander jittantak issa, le. Għalkemm inħobbu jina raġel nifanzja, forse minnet jgħid. Għivimni, Sara, jien ma nasibx għan tantak issa. Le, never say never. Minnu l-kbiri ma nejt. Ġo, inti qed taħdem fuq biografija, le? Bħalissa nistgħu ngħidu naqra xi biografija, dokumentarju, reality TV show. Jiġifieri ħadd tidħol Bormla le b'xi mod. U Terry ħadd tidħol dik il-mistoqsija. Isma' nitkellmu fuq xi ħaġa oħra, mbagħad nibdew daqsxejn nitlu daqsxejn qabel ma nkomplu. Isma' għandna suġġetti qabel ma nkomplu. L-ewwel xogħol minn qalbi kif qegħdinaw, irrid bunur kbir. Ija. Ngħid grazzi. Grazzi. U grazzi għajem sibtu, meta tlift il-mami għal-baxurilu, il-parinu tijaj, l-ex president Ugo Bonnici li għataw fuq. Sewa. Mela nselmu għalih, inselli għatfall għal-kan. Jena konta d-dijem intenzjoni vera kera, umna l-kienu daw n-nisa li meta t-sibtu għanajtaji. Kull qalb trid oħra. Jina dejjem nejn il-kulħat. Ġo, ġaħar ħaġa, għamiltu parti tal-bliħ Sant'Angelo? Mux jek. Għulu event, mux party. Event, spiega la differenza li event u mux party. Għax jisimaw party, ċartu. Veru. Imma, huwa xi ħaġa kompletament differenti mis-sol. Live stream fuq il-social media pages tiegħi. U apparti l-exhibition ta' mużika elettronika li għamilt, konna nagħtu promotion il-wirt kulturali u l-heritage. Sewa. Il-Birgu f'Sant'Angelo. Infatti ħafna nies kien hemm xi fans minn tiegħi li ġew mill-Awstralja. L-ewwel mamlu kienu l-belt abdu dajsa u marru jaraw dal-post. Fej sar. U beħsibek tagħmel iktar minnhom? Ija, infatti. Tajjeb. Isma, all right, il-ħaqt 2 million? Ma ħaxtu million. Mela, minnaw jekk inti tippermetti. Għandek pjaċir ukoll. Għandek pjaċir, meta ġovin ikun ħajamel dil-bicċa titfaxħulu bħala lajf. Bżonni. Le. Kisbet kollu le? Mux kol attratot. Ija, ma dak mux bżonni ta' 10 miljoni tijak. Għasħossom. Dik darba kienet naħseb. Isman, jina kull video li namel, peżempju għamil triħor ta' koni. Unto ġob wizda. Jena, nistanajdlek li ma l-iktar li bqa f'moħħi. Meta għat li kont pregnant darbohra. Tal-ħar. Mela t-tini darba. Le, dak korrejtu. L-inkut li kelli. Korrejtu speċita. Għax kont inkwetata u sfortunatament. Għaddaw sentej jistaw. Nalaqom f'Settembru fin-19. Għazin, jiddispjaġini għalik. Dak ma kiex mintarok musamek. Le, ma kiex nkun naf minn tal-li. Le, il-verità jina bniet monesta. Isma, ħanibdaw nitkellmu fuq suġġetti miftuħa tajjeb. Mela, dil-ġimma tfajna post partikolari, so għax waqt il-ħin tal-program tar-radju ma jkonniex xas. Minuta, sorry. Fajtu Facebook illum. Undu najtu li kelkom zbal kbir. Bid-data. Fid-data. Għadkom kunu tafu l-numri u jien. 201 ridet tiġi, mux 108. Eżattu, ranġajni għamma. Mela, insomma, li ma stax nirranġaw. Ranġajtu, għax mux vera. Le, tfajna post imma, xini dik il-ħagġa sabiħa illi mallit tara? Jina l-verita. Jina tan Nejt grazzi l-mulej. Mux jek saqsajnik, sorry. Tara, xaħġa li xintara, jara. Għantik eżempju, Rita Camilleri, my husband, kun jat jonħor, and my dog. Dawk. Per eżempju, Xarmizzi, my 2 cats. Jina nħobb ħafna l-annimali. Xtara l-ewel? Il-kelb? Il-kelba. Il-kelb, xisima l-kelba? Lexina. Inkelmek naqra fuq il-kelba, għax inti. Le, inti tajjeb li najdu illi inti investigator.
Pero għanna xaħat li għalina xaħġa fuq il-kelba, ma iktar tard naslu għalija, san jena. Iktar tard fuq l-okser. Xint għandek surprise, ma jena għandi oħra ta' Ġo, xini l-ewwel ħaġa sabiħa li tara kif tqum. Jo, kera, msomma. Il-problema li mela, ma bdix nara jen. Intom ma nġibti għaj. Imma hemm xi ħaġa li xint tara jekk tajt ejja omna mela. Jiena qattus eżempju, qattus kull filgħodu jiġi b'rasu jimbutta ma' rasi. Jew b'rasu mill-ewwel konna fil-ħin kważi mill-qattus jiena. Daqshekk aħna up to date. Zin, inti hemm xi ħaġa? It-tieqa. Ejja. Nittawa li it-tieqa grazzi mulej omna. Ma dik mhux ħaġa, ma mulej ħaġa. Inti tkun xi ħaġa li xintarat filgħodu. Il-mulej huwa. Ara, ħanejlek eżempju metti il-mint, mhux xi Angus Burger da filgħodu jqum Angus Burger full race twin turbo supercharger u semi slick sprite. Għankellimkom naqra mhux qed jiktbu ta' għax jiena fis-6 nieqes 5 nkun ġej sejjer lej il-Bonġu Bass. U tal-pastizzi mifqu għajn ikunu fil-ħodu. Jena dak ma ħaris lejhom. Xekle ma nżomx il-figer u forzi ngħid. Mhux hekk inkella musumeċ ma jkollux. U laqas inti Sander, ma noġbokx. Isma' di Mariella Mizzi l ħaġa li tara lila nfisa fil-mera. Il-ħanina l-ewwel ħaġa. Ma ħanejt xejn ma jeżistu nies li l-ħaġa li għamlu bom fil-mera tajjeb. Jina qasib dan nara l-mera. Jena l-ewwel ħaġa nara l-mobile net u jieħna mill-5 minuti oħra fis-sodda. Enmerija Bela niċċekkja le mhix żomm Neville il-Judo Paris jiċċekkja li għadu hemm. Il-farfallu? Ma nafx hekk xallallo ċed jgħid u għax jgħid. Realistikament fil-ħodu jkun hemm qablek. Le, vera. Kapaċi għajmeku, Ikollu l-wax ta' bellej. Xeħat bħad demfini, xeħat t jibqa mqajja. Jara, għaw xaħat bħad, inti għandek nuċċali tal-vista, jew le? Le, ma għandekx nuċċali ta' għaxaw min vera minn ma jkunx jara mill-viċinu mill-bot, fittax il-nuċċali l-ewel. Vera. Xinu zin? Jabat il-nuċċali ma t-tex tordiw. Għalek, għedin ma jara xej, inut li jiġi. Fakarni fi storja darba, n-nannu għandu nuċċali. Tijak bezzawni. U konna minnu l-botir ma nuċċali. Isma, fi żmien in-net, fitu konna naħdmu n-net. Konna qbadna vena, nil-għamlu daw li għajdu l-booby trips jew practical joke. U bdejna bċajt. Imma mbagħad tant marret gravi, eżempju l-ewwel ċajta kien hemm kollega tagħna li Sander tella sandwich. U Sander ta' bodbot illi ju, għallu thank you qabad jiekol li m'għandunax illi dawk tal-magni meta jiġu wara l-weekend jarmu kollox. U jitfaw il-frisk. U minn taħt kollha muffat, u minn hemmhekk startjat u għed ngħidlek ma minniex. Ġo, ma nafx saliba John Clinton. CJ. Jovin, il-mustaċċi okej, ta' ma nafx jirid jgħid fihom. Mike. Għandu l-mustaċċi minn Emblin. Tan-nejk għalli. Le, jgħidu Antonio. Alright, emmorru għax ħaġa oħra tajjeb. Tajjeb li ngħidu, nistgħu ngħidu dibis li dak il-post ġab 486 kumment. Tajjeb ta' xtara l-ewwel ħaġa fil-ħodu. Issa xi ħaġa li skoprejt dal-ħodu, u minn hawn nixtieq nkunu onesti miegħi. Alright, il-zinnu qalli diġà ġifieri jew ma tlix inti. Ċajta enta. Mela dal-ħodu skoprejna illi kważi nofs in-nies fl-Amerika, sa naraw Malta u l-istess ħaġa, l-underwear tagħhom ma jibdluħx kull jum. Issa, zomna għara, imma mbagħad hemm dak 13% illi l-underwear iżommu ġifieri dan huwa statistika li jagħmlu. Għal sitta taħt jew l-underwear, ngħidu hekk għal sitta taħt iżommu għal ġimgħa sħiħa. Ekku. Issa, x'taħsbu dwar di Jovin? X'taħseb li fija. Mela uħduha bil-maqlub san. Jiena. Ħansaqsik mistoqsija. Bil-maqlub ħanuħduha. Kemm l-iktar illi żammejt għal sitta taħt minn ma bdiltu? Dik. Jien kont immur l-scouts. Ma saqsejtek x'fej kont, ma saqsejtek. Jew meta nsifer tiġri wkoll. Tajjeb. Xi ġifieri? Li inti eżempju taħseb l-għal seba' li setta taħt, f'nofshom ikollok dak l-inċident illi sfortunatament ma jkollokx. Korri minn wara skont. Korri minn wara, tajjeb. Mhux bil-fors, li jkunu affarijiet oħra, ma insomma, eżempju jekk tixxarrab jew jiena eżempju tmur bil-quad bikes fit-tajn, tiġi diżastru. Anyways,
jispiċ tiġib b'wieħed ċort u jkollok tirriċikla wieħed. Issa normalment jien ma mmurx għall-aħħar wieħed. Immur għal-wieħed li juża fil-bidu. Għalli tkun qatat nar. Saħares lejja. Jekk tkun taf li qiegħed f'periklu, għandek żewġ options. Jew tixtri, jew taħsel wieħed għalmenu. Ġovin inti dejjem fuq l-ajruplan is-siefer, ġiri ġralek inċident minn dajja. Infatti, meta jispiċċaw lek taħsel u. Fis-sink jew hekk. Jew fis-sink għall-inqas. Imma bad tista' nieġeb. Ejja. Mhux bil-ħedraja. Bil-ħedraja. Ostrina. Smawni, bil raġel kollu ma jkunx bil-penti. Bla penti. Ma noqgħodx, ħanorqod lu karwien. Ma noqgħodx hekk. Lejn preferikx Jiena vera raġel għal-wini ġejjaqni. Jiena nħobb ħafna films, imma personi Free Willy ma nħobbx. Naqbel miegħek. Free Willy. Raġel għal-win vera jġejjaqni. Trid dik xi ħaġa tagħti. Mhux hekk le anke jien raġel għal-win vera raġel ġejjaqni. għal-win inti. Imma ħażi dejjek mara inti raġel bħalek. Kullek li keċċejt il-barra. Il-mistoqsija. Ejdli. Kemm għaddew ġranet bl-istess għal sitta taħt. Jien? Le, mhux biex nitkessaħ. Qed nbidlu kull jum ja. Zennu, kemm? Ma jidillix li ġurnata. Jena naħseb anke. Jena on average ġurnata nbiddel tnejn. Intħali. Ma jekk Ma tiegħi żgħar ta' ħafna. Ma nafx kif qed tagħmel il-kampanja Save the Ocean. Sander. Vera, l-zeta taħt. Tiegħi żgħar ħafna. Sander. Ma nafx. Tost isqin. Taf kif ikunu isom tħanna l-berd bejnietna. Mhux hekk. Ma nafx, x'issa bis-CV8 bidlet. Marriċ, ara, ħin, nasib dal-sujġet eżawrejnieħ, pero, Fejħat mu, ġara li, ġoven. Titħa, ħalluħ. Ġo, għet timmaġina xie affarijiet? Fil-fat, dal-għoddu laqabdu l-happy hour. Il-happy hour. Happy hour għalix. Mela. Xit bissem, all right, ok. Jiena argumenti ħorri li badna xaqqas bis tkellimna fuq, san. Xinu? Xtib ta' salzet tħob? Jiddispjaċini mux jaħdim l-laptop, għax kikun urikom. Id-differenza ta' nibdew, naraw. Lima salzettiet u għawnek nixtieq l-nis jikontribwixxu kol tista' tibatunna anka fuq il-WhatsApp 7979 Mitkellem lili. 023-209-909. CJ batinna ritratt tal-mustaċċi. Eżatt, proset. xi ħaġa sabiħa ħafna ma insomma. Mela, nsemmu kemm nifirħu salzett li jiġi f'moħħna, wieħed kull wieħed nibdejn salzett minn roza, Sander. U għandna l ritratt ta' ukoll minn għandu. Ma nistax orjulkom id-dispjaċini. San. Le, nista ta' nara. San. Ġib. Arjulom. Dan, iktar qoddim. Kemm maraħ. Daku, CJ iżomm il-qazitta taħt. Jek tiru tibatu għomna n-senjuri fuq WhatsApp 99799979 jew nkella tistgħu mill-ewwel titfgħuhom ukoll fi Facebook. All right? Mela. San, qed nilabu logħba. Name the sausage jisimha. Ħanibda jienu ħanduru hekk biżinnu b'kollox, insemmu salzett kull wieħed. Min jieqaf isemmi ikollu kastik. Tajjeb? U x'ikun il-kastik? Għandi il-magna ta' xokkijiet hekk tgħid. Tajjeb? Ma li jkunu favoriti tagħna jew le, ħanaraw sa fejn nistgħu naslu. Ħanibda jiena salzett minn roza. Jiena dak tal-Woody. Iżinnu. Wieħed. Tad-dokja. Tal-hotdog. Il-Ġermaniżi. Mela. Tal-Malti. Franċiż. Salzett Franċiż. Ikun jisu roza, kun ħelu. Mela. Jiena ħansemmi il-Frankfurter. Dak l-istess wet tal-hotdog. Mela ma importax. Mela ħansemmilkom il-cocktail sausage minn tal-bot. Il-cocktail sausage minn dak iż-żar. Il-salzett tal-Marti semmi. Mela, is-salsiccia taljana dik it-twila. Saħana il-butik ta' suppressat. Jista joda. Issa. U dik il-kannella xejdula bħalissa. Il-mazzita! Dik għandi saret illegali. Ejwa, proset. Mela, min wasal? Ejjan dobru għadi ta' salzett, please. Mela, minnu, għawnek kena 160 komment tajjeb Sander. Rikollok, għaw jena, Mismani, dunu n-nejt, meta darba ġejtu għandi d-dar Sander kem tħanna. Meta darba għajdu l-ek xaħġa, meta ġejna għandek. U meta tal-lej dak il-post, kien liktar
Mux għax għawda, da jitfini, insomma. L-iktar, sal-lum, bunur gbir, l-iktar jirawni, sal-lum. Tara. Għet nikdeb imma l-intkom statu. Isma, min tilef. Jiena li għal-teri til-fet. Abbada, bil-les. Sakemet abbada. Li tikxef xej, ma nġuġ nara. Sakemet abbada mal-magna ta' xokkijiet. Ġibidek. Li minna ringrazzjaw li Easy Life li tajjenna. Għawnek, n-nis baqaw isemmu, eżempju, l-pork sausageista Dufresh. Inqalat. Xieġmil. Waħħali Mbaċċaw iktar. Sausage party ma joċ, Hungarian u l-kel. Iwala, il-għal-majk sa' kem t-lestu daw l-affarijiet. Il-black pudding, dik tal-Irlandizi. Bid-dem, dak bid-dem. Dak bid-dem, isin. Xinu? Blood pudding. Issa, għonek semmew u kol, san. Tal-fenek. Tal-zet, tal-fenek. Il-salzet tal-Malti fuq il-barbecue. Għalija xej ma jirbaħlu. Tippermettu l-għen xukjar it-teri? Ija, mela. Ħanaraw isman il-rekords issa u għajek. Mela, ħanaqralkom il-rekords li għanna ta' xokkijiet. Ta' min fela ħalihom da' xokkijiet. Li ma nsemmix ovvjament mitu, alright? Il-bombinit jom il-ġenna tal-mal. Qabel xejn għamlu check-up, inti tbati minn xi attakki tal-qalb. Le, mela, issa, qabel tkompli u kol importanti li tajt Toni tana, tani tina, tal-li tajtu ta' tajba. Taf kanta? Ma nafx inkanta. Mela, tistaf. Le, tittamel xaħġa, ma xinkera ma nkunx nistaw nkejlu. Għana mela bħal-Amerikana nista? Mela, ħatibqa tejt le, waħna ħanimxu minn numru għal-jol. Il-rekord sissa, fit-tile post insibu l-Kert Kalleja li wasal san numru 4. Ember waslet sal 4.25 u fl-ewwel post Vittorio ta' Dick Rounds illi kważi sploda lil Magna għax għandu rezistenza iktar mill-Magna. Mela, tlaqna, nibdew bil-le u bqa' sejra. Tħelu Sander. No, kena taf xista tagħmel flok le, eloġu lil Sander kemm ħelu kemm tħobbu hekk. Kemm inħobbok Sander, kemm inħobbok. Għalt li kollox leħi. Ej, bati ċans. Sattu, għasalta. U eja. Sorry, ħajkollu najdilek. Vera pussy. Jovin. Ex-boxer. ħatamila. Ejja, ħatamila, ħajqoddok kollox. Jovin, ejja. Mela. Il-marra ta' xokkijiet. Mela. Naraw. Jovin, inti ma tkantax, jo? Iva. Tista' tagħmlilna MR-beat ta' diska. Mela, mela, kulħadd jaqaf jitkellem għal ftit, tajjeb. Jovin, inti fuq żewġ ejja. Inti dejk importanti, oh. Żomm il-beat. Mela, il-mikrofon, Jovin, tlaqna il-beat. 1 2 3 il-4 Vera mhix faċli, Meta tgħidilna fil-5, come on. Il-5. Il-5. Issa ġitin il-mużika fu pjaċir. Wasal imma. Wasal. Sinjuri għandna rekord ġdid Jovin, irnexxielu jasal san-numru 5 wkoll, proset. Bravissimo, proset. Isma', manna rekord. Ħajjitla fil-quċċata ma' Vittorio. Ekku. Ma me xejn ġdid, tajjeb. Ma me xejn ġdid. Leo. Mela. Avvis importanti. Min isib is-sindku, qed nistennu għaw ta' miskina. Le, is-sindku ġejja. Ġej iktar tard. L-isma' nitħerqat li kun hemm fis-6:09. Fis-6:09. Issa ma jimportax, issa la tiġi. Inti qed tiddejjaq. Mela allura. L-oħra mija jimma no pjaċiru. Mela, emmurru għal xi ħaġa oħra tajjeb. Li ħanitlobkom tagħmlu, mela minn dalodu tlaqna mhux minn dalodu, insomma għandna d-dejjem biha sa naqra mhux ħażin, imma dil-ġimgħa qabbatna qed nagħmlu kompetizzjoni biex nażlu l-vuċijiet. Tajjeb, vuċijiet tajbin għar-radju. U għandna 6. U qed ngħid għandna 6 li sa dalodu kellna 5 u wieħed minnhom biżball batu fuq il-mobile tiegħi minn flok il-mobile li suppost bat. U allura ma konniex se ngħaddu ma mbagħad għadna mhux fiera x'kien jidher li huwa żball ġenwin. U allura sinjuri xtaqna li nsemmawhomkom tajjeb u inti ovvjament tiġi bżonn xi vuċi l hemm mhux hekk. Jien naf MC waqt il-party. Dawk li jgħidulhom samples. Daw għadnilhom immaġinaw li jeżisti l-krim Danusan Cream. Madnilhom xejn iktar x'jagħmel dan il-krim u rridu jikkreaw riklam
ta' 30 sekonda. Ħat isimgħuhom kollha wara xulxin mill-1 sa 6 u għajdu daqsxejn x'taħsbu intkom. U għajdunna naqra x'taħsbu tajjeb. Mela ħan nitfikom il-majk. Twil, hawn is-soluzzjoni għalik. Krim ġdid. Għandek waqgħu twil, hawn is-soluzzjoni għalik. Krim ġdid fejn din il-problema tista' tiġi eliminata. Danu Sun Cream sar wara snin twal ta' riċerka fl-Australian University of Malta. Ġi skopert minn Daniel Kirkop fejn sab riċetta biex Chrysander Raġus ikun jista' jnaqqas il-problema li għandu. Importanti li tidlek dan il-prodott malon darba kuljum għal xahar sħiħ fejn wara ġimgħa tibda tara differenza. Danu Sun Cream issibuh mill-ħwienet tal-ispiżerija kollha rinomati. Tista' wkoll iċċeppel fuq 2291 għal aktar informazzjoni għandek 15 ġurnata biex taħsibha. Il-passat mhux garanzija tal-futur u jista' jitwal kif ukoll jeqsar. Bravo! Dak Ruben! Issa, li jmiss, Patrick! Tlaqna. On your marks, get set, go. Il-kunjata jietek teqret, il-mara ma sodda bxejn, għandi soluzzjoni għalik, Danu Sun Cream. Jiġi mimli vitamini bħal dawk A, B u Z. Riċetta sigreta mizmuma l-bosta snin, issawna għalik. 50 żmien tibda tara bidla fik innifsek u tibda tolza spaltek il-fuq hekk kif tħossok pressat u tibda tkun iktar ABZ minn ta' madwarek. Danu Sun Cream jiġi fi stox ta' 50 gramma, kif ukoll patallot ta' 5 kg. Għal min irid jindilek kollu mir-rażu saqaħ u bekk ikun ABZ minn kulħadd. Danu Sun Cream għalik illum. Dak kien Patrick li minnaw nselmulu segwaġ kbir ta' il-program bħalma huwa segwaġ kbir dal-li jmiss il-panzer ta' s-sġiwi jaraw naqra xirnexxielu jikrea. Ilkom teqirdu għasħana mill-lum daqsek. L-aħwa, prodott inkredibli li you feel fresh. Id-Danu Sun sabu s-soluzzjoni għalik. Id-Danu Sun Cream. Applikaħ darba biskull fil-ħodu kull jum u tħoss il-ġilda tijak friska. Tħossok iktar enerġetiku, motivat u lest tal-kull ostakolu li tiltaqa' miegħu matul il-ġurnata. Danu Sun Cream, is-soluzzjoni tijak għal das-sajf. U dak jismu il-Panzer u issa jisima Ansel di jisimaw daqxej il-vuċi ħelwa li għanda tlaqna. Ma tistax kull darba li semmi l-Ansel, dejjem tajdel li għandha vuċi ħelwa. Ma nikolli nejtu. Għala ġejja Ansel. Id-Danu Sun Cream għal xuftejn tal-gdin. Għandek xuftej gżar u tixtieq tkabbarhom? Tibża tmisla barma wiċċek? Għandna soluzzjoni għalik. Idlek xuftejk bid-Danu Sun Cream darbtejn kuljum u fi żmien 15 tibda tara r-riżultati. Prezz 25 euro. ċempel issa fuq 99-12-34 u nwasluhulek id-darb xejn. Danu Sun Cream għal xuftejn tal-gdin. Brava di kansell ukoll. Imbagħad inkomplu il-persuna li jmiss għażlet naqra mod iktar aggressiv ta' kif tagħmel ir-riklam. Tlaqna bir-riklam, ngħidilkom min hi. Sinjuri, bi pjaċir kbir nixtieq nippreżentalkom krim innovattiv, id-Danu Sun Cream. Dan il-krim jiġi attivat billi tħaltu ma' litru ilma. Ħawat sew, sprenjaħ sew miegħek innifsek 360 degrees minn rasek sa saqajk. U stenna daqs 5 minuti biex jagħmel l-effett. Sinjuri Iva, dik il-persuna fitta li dejjem taqbad miegħek. Tista' tarraxa jew ċabxpila xi daqtejn fuq il-warrani mingħajr ma tkun taf min. Id-Danu Sun Cream attivat bl-ilma għandu l-potenzjal jirendik invisibli għal 20 minuta. Iva, għalek uħsib li tmur ximkien imwarrab biex terġa tiġi vizibli. U dak huwa il-messaġġ l-ewwel 5 ta' dalodu. Ekku ta' Mirjam tajjeb. U mbagħad sinjuri bdaħlilna wieħed naqri iktar tard minn dak li konna din nistennew. U fil-fatt dalli daħlilna tard u li ma xandarniex dalodu jismu Mario, xorta waħda tistgħu tivvutawlu tajjeb u l-messaġġ tiegħu mhux ħażin diġà. X'inhu? Hija diġà fetħet fil-verità. Mammi, ġirani d-dudino. Ma ċara xejn ibni, issa nagħmellek ftit Danu Sun Cream u tara kif jgħaddilek. Għandek irritazzjoni fil-parti intima? Soluzzjoni waħda, Danu Sun Cream, għal serħan immedjat. Issibuh kemm fi stoċċi ta' 10 mm kif ukoll bramet tal-10 litri. Il-bramer tal-10 litri ma nafx kemm profitable. Insomma dak huwa Mario, jekk tridu tivvutawlhom sinjuri kum ma tridu tagħmlu għalli titħlu fuq il-link li nilkom hemmhekk
U għażlu tajjeb l-iktar wieħed li joġobkom, it-tieni, it-tielet, il-1 ovvjament l-iktar, is-6 huwa l-inqas tajjeb. Intom titu tifutaw għal kulħadd, ħalli nkunu. Wieħed minnhom se jħallina din il-ġimgħa u mbagħad ikollhom biċċa xogħol oħra x'jagħmlu tal-ġimgħa d-dieħla vera ħelwa. Ma nafx ma ta' daw kollox waħedhom għamlu bl-iskript kollox, vera kapaċi. Bravi, jew bravi. Is-6 ma smajtux. Is-6 ma smajtux. Issa, ma kont smajtu qabel, tellajnieh ma wkoll. Ismani u ngħidu issa l-klavis li għam taqsaddaw sekonda, sintku edha maħna. Tara, mela għaddila l-mikrofonu, għaddila, bonġu! Kif inti, Sintku għada maġiċ intilfetu għallek minn jisiba ġibinna. Sintku! Le, anzi, għaltinna li ġeja tart, ġviri, edha fil-ħin. Sintku, kif jent? Alrighti, grazzi intom. Aħna tajjeb, jew aħna la qegħdin hawnhekk qegħdin tajjeb aħna. Tajjeb. Wiċkom ħalkom imċarra tek għandu jkun. ċartu. Isma' qegħdin borma, allora isna dejjem welcome hawn. Kif jgħidu kumpanija tajba. Le, x'taħsbu? Dak il-Joe Vinu Terry u l-kumpanija ta' xulxin. Isma' l-aħħar li konna Bormla kien qabel l-elezzjoni. Kont għadek kif taqbu kien għaddejja issa erġajt eletta minn hawn nifirħulek tajjeb. Isma' għaliex tħobba daqsek di Bormla lix? Hija belt twelidi, il-post fejn trabbejt, fejn twelid, fejn ext, u zbaħ minn Bormla. Mawx, għalla jbira kull fejn morru zinnek jajdunna, Nejdu għaw koll aħna. In-nies patrioti. In-nies patrioti. U kif jgħidilek iż-zinnu in-nies patrioti. U għankom attività ġejja. Iva, għanna. X'inhi? Cospicua Short Play Festival, huwa festival ta' kulħadd jagħmlu bix-shorts. Shorts? Short. Jiġu kwa bix-shorts? Shorts istaw maħ. Iktar ma kun qasir iktar aħjar kważi. Issa mbagħad tajjeb imorru flimkien ma tal-Rendi ta' x'għandhom il-festival tal-patata. ġemellat. Le, mhux xejn minn dan. Short Play, ġifieri play. Short Play huma drammi f'plays ostra, huma 6 fil-finali kien hemm ġurija professjonali li għażlet l-aqwa 6 kitbiet. Ġifieri din hija il-fażi tal-aħħar biex niftehmu. Il-fażi tal-aħħar, forse l-isbaħ biċċa l-pubbliku. Kittiba, produzzjonijiet kienu mistidna biex jippreżentaw il-kitbiet tagħhom u kif qedtilkom intażlu s-sitta. Is-sitt plays ġewwa. Meta tażlu? Tażlu skont il-kitba jew irridu jagħmlu l-performance u mbagħad tażlu l-performance skont il-kitba tingħażel. U mhux aħna ġurija professjonali. Issa, is-sitt plays finalisti huma binati ma' ġnien, ma' area, ma' pjazza. F'Bormla s-sena l-oħra konna affokati lej baċir numru 1, din is-sena tlajna l-fuq madwar il-Kunsill l-area ta' Santa Margarita fejn qegħdin hawnhekk u għandna 6 pjazzet, 6 postijiet marbutin kollha differenti. Terry sejrant? Jina nejlek il-verita, daw l-affarijiet, ma naħobbomx. Naf jena. Tini ċans, tini ċans. Borbliza tal-isem. Minuta issa. Di Kamila tamil attivitajiet, jina jiddispeċini għal-Bormlizi li ma juħdu sem fl-attività mal-laħwa. Ħadu kedda xej. L-wahda li għamlet tal-Knisja, ċadaw. Ta' Bormla, tal-Baċis. Senna, li korreġi. Tal-Fader. Dik għamela mux jiena. Imma, inti ma ġejġ Cospicua Short Play Festival l-ewwel edizzjoni tas-sena l-oħra. Li kull performance kienet mimlija. Ġifieri ma ġietx. Jekk tridu namordu dritt imma li għamel l-arċiprit ta' Bormla kienet ċust. Imma ħares lejja, għax daw ma niflaħom, sorry san. Għax ma tistax biex tfaħħar il-ċaħat, tmaqdar il-ċaħat. Imma ma dartix. Isma' nkellmek. Inti l-attività li minuta, aħna niqsin ħafna minnhom, aħna niqsin ħafna law Bormla, għax il-Bormliżi ma jagħtux każu l-affarijiet. Mhux imkien ieħor, eżempju għamlet tal-imbit. Tal-imbit. Ek proset il-turisti li ġew, imma ma kemm ġew turisti baħ. I'm very sorry. Le, se tuħu għali, ha? Le. Ti għandha ġej il-mikrofon. Kontaw, u rajtu minni. Imma Short Play Festival ta' sena ma konċaw. Jiena l-prezentatur. Waqqaf għax isna daw ta' sejfies biċċajna. Isma, jien qalbu s-suġġett. Ija, l-għonet neġa. Imma kif qed ngħidu Cospicua Short Play Festival nhar 30 u 31 ta' Wissu nistieden il-pubbliku, il-nies Maltin u Awċin sabiex jiġu jinaqdu magħna fit-toroq ta' Bormla biex jaraw dawn il-place li għandna għall-poplu Maltin. Nistan qabdek tmur. U tajdinna kif kiena ta' xek, is-sekt toħroġ. Tmur il-Short Film Festival.
Mill-place, mux Jek nejdi la iva. short place. Jek nejdi li ju għet nikdeb. mux sejra. Isma' jiena li darba ħadet li żewġ biljetti tajthom la VIP. Swewna 50 euro. Ħallitom li hemm. Ħallitom li hemm. Ġo, jek tajdek ġeja parti, Għaxteri għanda daqxej gosti partikolari. Misa tattendi kollox, allura. Ma gosti parti fej. Ijwejja, isma'. Minti Isma', teri toqgħodx temmiżni, qed temmiżni. Isma, għallina l-qwa. Il-atturi huma professjonali huma nies. Iva, le, huma atturi li naraw fuq televizjoniet, plays. Mela, alright, mela dik lesta. Għalli jmess u raġew. Ija, mela, nfakkarkom fil-kompetizzjoni, malaj. Il-kompetizzjoni. Jek li tridu tagħmlu l-lum qabdu għal sitta taħt tad-daħt li għandkom. Tridu tieħduh dej wiċkom għal nkunu nafu li vera mhux fuq l-internet. Ma nafx kif ħajirbaħ dak li batinna CJ għax Alla jbierek, kemmu. San imma xi ħadd minnhom ħajju 50 euro fuel grazzi għal Ekku. Tajjeb, Għal 50 euro. taħt wassalkom. Mhux ċajt. Issa, baqgħna fil-kumpanija ta' xulxin ġifieri nibżaw għal ħin li għandna. 15-il minuta biss. Tajjeb, għax għaddit għaddew kullet kwarti diġà. Infakrukom biex titħlu tafsu like fuq il-Facebook page ta' Danusan u ngħidulkom li fuq il-paġna tagħna ħajibda jkollkom ħafna affarijiet interessanti. Tajjeb, il-telefonata san. Suġġett ieħor illi tħallna l-lum fiha se jħossibha Daniel dik. Kienet ġieli eżempju mintom in-nisa ma nafx jekk tagħmluhiex imma aħna l-ġiel żgur u tieħu gost bihom mela. Xi tħoss meta tilbes qalziet, tilbes xorts? Ma kan nisa jibsu qalziet. Naħseb in-nisa fil-handbag tiġrilhom. Tajjeb, iddaħħal idejk fil-but u ssib eżempju 20 euro. Jew iktar kemm xi ħadd. Kien hemm xi ħadd wara xi ġimgħa minn għalik li kienet mitlufa. Kellna post minnhom biex tkunu tafu, din kellha l-ġakketta tal-jeans tajjeb, isma' di san Edwina, ħabiba tagħna mill-Awstralja. Kellha titħoss xi ħaġa jibsa fil-ġakketta daħlet ideja u sabet il-but kollu flus. U mbagħad qalet ir-raġel kien biħ il-karozza u ħabba l-flus x'imkien u kien ħebihom fil-ġaketta tagħha. Ma kellux bżonnhom ir-raġel tagħha x'kieku jien. Konna fejqedin, ġo ġieli tiġrilek. Ġieli, speċjalment tkun ħriġ tkun laħlaħ naqgħu. Ejja, hemmhekk jien għal-iktar. Imma tu gost għax eżempju inkun ġbit 100 euro biex noħroġ xajjeb u kull darba isek il-magna tjomlok 20. Ittieħ 20 tik il-bqija tfa' fil-but. U tibda teqleb il-bwiet ġieli. Fl-aħħar tal-lejl tidħol lura d-dar tajt mar li ħarbat tal-100 euro. Mbagħad tibda l-għada. Jara. Imma sabiħ bħalma ġara lili da xorts li ma nilbsu ftit imur ċuċata sibt 5 euros. Ma tajt sibt 5 euros. Nadex. Ma ħsiltu xara. Ġrili ħafna lili wkoll. Ejja. Ħafna tiġrilu kif qed tajjeb inti fil-handbags. Xi ġakketta li nkun ili ma nilbisha minn xitwa qabel u nsibha xitwa ta' wara. Xi ġmiel. U nadex għaldina darba kont rfajt 50 euro ġo kaxxa mbagħad rejna dalon u bad konsibta taħt il-kaxxa u sibta. Ma dik mhux fil-ħwejjeġ. Teri, ġieli sibt xi ħaġa. Jiena meta noħroġ lill-viżi tiegħi tal-pupi. Pupi. Pupi minn dawk li tqiegħed fuq toilet paper. Tant ikunu żgħar il-biss li qas jidħol 2 euro. Allora, sorry, fejn tħellu fejn qegħdhom il-flus. Biċċa żgħira. Maġili. Taħt idejk minn dak bħalma torħoġu l-ħobb, se? Ajma. Nħobb. U ngħid per eżempju faqta per eżempju 100 euro. 100 euro. Turu. Euro. Mit-turu. Euro. Bil-Bormlis kienet. Bil-Bormlis. Għamel il-Mike. Fadalli 30 euro għasawa qalu. Il-DJ. Tinsiex tagħmel dik it-telefonata. Isma' sadattant imma miegħek sintku ħanaraw. Titħajjar xtieħu xi ħaġa li adottaw ġo Villa Ċiċċina tajjeb. Iva. Mela daw kreaw is-Social Credit Score System għal nies li għandhom il-klib. Terent għandek kelb? Għanda Rottweiler. Għanda Rottweiler, ejwa. Roxanne. Mela, daw għamlu sistema bħal tal-points bħal tal-wardens. Mela, jekk inti eżempju tinqabad bil-kelb la ċinga, teħeltu points għall-argument. Jekk tinqabad bil-kelb jagħmel koko barra bħal ta' Terry, hemmhekk inti tieħu 2 points. Meta taqqa' 12 points, joħdulek il-kelb mod temporanju, x'aktar xi żommu il-kunsill, tajjeb, u inti tittamel kors ħieħ
Ta' kif tieħu l-kien. Isma, mhux ċajta din hija vera, daw ma vera kollha vera. Sistema tal-karozzi. Eżatt, l-istess sistema ma fuq il-pezz. X'taħseb fuqha bħala sindku? Nibdew Bormla? Niprovaw, terjaw, għalfej ma tridix. ħafna l-annimali. Immeddu tiħossi l-annimali. L-annimali innoċenti. Innoċenti. Let's go. Fil-kas insakru li sidhom. Nżommu għaw. Innoċenti tal-għodu għatni kif naqla gidma ma ntlasfur tommi. Vera. La safar ma nafx kif għad kontrolla, issa ġdid diffiċli. Ċinga. Ġo, x'taħseb? Jalqola safar. Milux partix lendi, partiet il-karozza taħt il-sġarem u xawer, edawa. Emmu għazzebbuċ. Vera zin, tiftakar kif ġabu inna xarabank? Taħt il-sġarem, fel-għoduk minn Għanna telefonata. Mela, Għanna. Hello. Luis Tedesco. Yes. Mela, jina Daniel Kirkop u ħdejja Krisan. Danu Sanna. Kif int? Sorry? Danu San. Daniel Sander. Mela, aħna waraj. Isma naqra. Tippanikjax mod namlu lek xej. Mela, għatna. Bda xaċadni n-qom. Għadek t-qom. Ma l-ura. Għaxir għatax. Għadetna, sies. Alright. Mela, aħna għet namlu Xin edoner. Ejja, edoner. Ma għax xaħat. Le, memx għalfej tajd, li ta' Isma naqra li għax ma jmux taħseb. Edoner. Mela, issa, għanħed femma jensa. Mela, xaħat għanna mistiedna unek illi din ila semmik u xtaqetna l-inċemplulek. Tajjeb? Issa, għantik ġiċ Ejja, jek ta' matlieta. Mela, għanibdew, pupa. Mela, it-tini wieħed pupa minn Bormla. All right, Terry. Tarak Hello, Louis. Hello, Terry, Jina taf. Fil-fat, jien vera għadni xitmu, vera kont ma' Louis, taf li inti li gbar li għandi f'qalbi. Ma kħesib li għanda zmin. Le, tini ċans, ma jfissirx ismani. Ma jfissirx xa Louis għal minn law daqsi ma nejdi li xmam. Għax il-Louis nerġanejt, ħabib gbar u kull fejn imur rida miħajin. Dejt sa tajdur komi kem indejjaqa bil-lejm. Ma tiex xort. Għax il-bawis. Lu għajdinna ħemma. Jekk para tissinni. Vera, ħbib, ġifiri, u jien naħseb daqxej gbar minnek, Terry, ma ġifiri għanda raġun tajd li Le, ma mux għax tidher bħala ommi, seksi u ħelwa ħafna. Jena ħanajdlek dil-kelma ikkondizjonata biex ma nkunx użajt klim li ma jiddizrispettaw. Mela, isma, happy end tistiq tajdila xi ħaġa, Lu. Le, ħad gost li Terry dejjem issemmini. Għazdabdejna nsemmu l-annimali, f'daqqa għada nċemplu Louis. Mux vera Louis, qalbi. Mani, naħseb li nafom bil-zejjet. Għada tenżemmu. Nuni għal-program, ritteknija jina, blonestament. Naħseb li nafom bil-zejjet illi zgur. Għedin jitċajtaw. Louis, ila tafra minn minn kelli 16 sena. Il-bnidem u għannimal u kolli. U la ferba jgħar minnom. Għar mill-annimali kultant. Ma zomma. Eżatt. Lu, ħanħalluha fil-kwiet, tajjeb. Lu, grazzi tajjeb. Grazzi tal-li kont taqsek simpatka u mur kompli bil-mod għax għajem lik bħazda. Tajjeb. Għax weġġajt kelli daġej ta' accident. Le, morrajt ta' waqt li tazza fuq saqajja ma. U mort istriħa. Tazza ta' Champions League kienet biex weġġajt. Le, mux ta' Champions League, mux il-ħamrun debħuwa. Le. Grazzi nselmu l-ek u s-sera ta' tajba. Nawguralkom. Lilek u kol. Bonswa. Ciao. Ciao, Louis, qalbi. Ġo, ma nistax nuriħax mux jaħdem li ma nafxila la dal-ostrina laptop, imma rajnik britrat ta' mixer ta' żmien ir-rit fidejk. Infatti mort Los Aires il-ġimgħa l-oħra u għatem il-mixer li tal-limt fuq. L-oriġinali. L-oriġinali. Kellek nostalġija. U żgur, kif tħallem ġew mużow għalija. U maċ ma provajċ ta' kwista. Infatti, jaħdem. Ijad merfu ħemmi bimni, ma tanġ baqalu, fejder wieħed baqalu. Imma għandu l-werenter li rawda snin kolla, mux hekk? Zgur, jien tal-lent fuq 1997, 22 sena ilu. Ħanejna dinja. Tiftakru da' żmien int?
Jiena kont qed naħseb waqt li qed jitkellem il-Ġovin nafu jista' jkun qabel fi żmien Radio Kottoner. Semmejtulhom qabel. Kont hemmhekk intu fl-istess żmien kon nafu. Għaxħana tal-istess qata kollha. L-ewwel xandir tiegħi wkoll. Men inti wkoll kont fuq Radio Kottoner. Kottoner. Kont fuq Radio Kottoner. Ħarġu l-istilel minnu, ħarġu l-istilel. Jien ma nafx. Min kien hemm iktar f'Radio Kottoner li werti tinsemmu? Id-Deġi, dak Deġi, Dorien, u kol Dorien. Min kien hemm iktar? Paolo Tanti. Min iktar. Fellullu. Min iktar. Ejja, ftakar, ejja nsemmuhom la. Ma jiftakarx laqas. Kemm kien l-itwal program li qatt tagħmilt? Kwarta u nofs. L-itwal program, għala snejlek. Darba fil-regatta bdilt ġaħat. Bdilt ġaħat fil-ħodu. U ma ġaħat. Bajt s-satejta fil-ħodu. Tara, batti għajdu di. Beda minn emmu kolla barokka Marija. Ijwa, bdiet tajt li l-axħar darbe. U kol, Marija la barokka minn hemm bdiet. Fil-fatt. Ma niftakarix, Ma niftakarix mela warajk. Waraħ, eżatt. Tista' tgħid li dak il-laqwa żmien tiegħek jew għadu ġej laqwa żmien tiegħek? Laqwa żmien dejjem. Laqwa żmien dejjem għalik. Tajjeb, proset. Sint, kien laqwa żmien dan hu taħseb? Ħanikkopja lil Ġovin u ngħidlek minn dejjem kull stadju tal-ħajja. Issa. X'inhu erġgħidilna kull stadju? Kull stadju tal-ħajja huwa laqwa żmien. Issa għat il-mikrofon it-teri. Di ma nafx kif toħroġ minnha, Ter, għati ċansan saqsijilek. Taħseb, tibli dana li kuwa laqwa żmien? Le. Min jgħid li laqwa żmien? Ismani, tkun tgħid laqwa żmien bil-raġun. DJ bħajtu kollha u bil-kapaċità għandu ngħidu laqwa żmien. Inti. Tiegħek metu laqwa żmien. Għax laqwa żmien, meta taf is-sin tkun dejja kuljum, inċeppilla kuljum. Laqwa żmien għalija personali, kulħadd jaf mhix għaddejja jindaw l-aħħar 5 snin. Għaxina t-terita bormla, jekk qed nikdeb tiksinni qudam wara live edi, tiksinni. Għalbat jgħid imbagħad bħalissa. Ter. Ma nistgħux immeru, mhux ħin li mmeruha. Żin, laqwa żmien tiegħek. Magħkom ta' Mana? 5 kontra wieħed. Ġejt ġiftuni naħseb 20. Għandek 69, ġejt ejwa. Ma jenżel. Sorry, aħjar ma toqgħodx toħroġ il-flus. Għaliex? Għax ġamilt imħatra ta' 50 euro. Għandi tik 50 euro. Santi jomlok, bil-mod. Mana li qiegħed fl-aqwa żmien ukoll. Isma' wasalna fl-aħħar. Għajt il-verita sint kut tħobba ħafna ma. Għajt il-vered. Ejja. Jien bl-onestament, inħobba olla U vera, isma' għaltinna, vera. Minuta. Jina di. Taġġax tmur Le, tini ċans. Ejja, għaxin keċċuk. Sa' Mejju. Kienu ħafna niskontrija u jina nazzjonalista ħafna u miġri maħħa biex jivvutaw la number 1 għas il-ħija, jekk nikdeb tiksinni, għax jixraqila. Jina nara xaħat jaħdem. Issa, meta nara xaħat timanajja li xaħat, jien dik jidħol għalih biex naraħ jirkeb iż-żimer taħatti. Stint kuħe. ħaj jirrispondik Freddy Portelli. Ismu. Nsimaw Freddy Zimel, Tana, mela, aħna nistgħu ngħidu illi bejn wieħed u ieħor il-programm ta' Għadda Ġovin hemm xi ħaġa xtieq iżżid imma biex inkunu happy. Ġovin l-ewwel minuta msa tala' issemmaw. Għanalu, għandek is-surprise. Jiena għandha surprise fil-ħedda. Alla jibada tajba di. Jiena ġibtlek. Il-mike. Jiena ġibtlek di. Dik lollipop. Ila għandu 20 sena. Dik lollipop. Kont lajta l-ewwel ġuvni rixt miegħu. U tani software tal-Valentine miegħu. Tim fuħi Sander. U l-lum ta' miegħu minn qalbi xandira diretta minn il-kunsil di għalik. U nispera insomma Sosma tlejt Għana milaw. Għada program bija fita. Jina l-Sander il-mom. Verità. Tħoblu. Dik taf xini, jo? Lollipop. Dawwara le, dik ġeblo. Dik ġeblo. Qalb ta' vera di. Qalb ta' vera. Fejn għamlu għazin? Għamlu għax imkien. Tamilix fejn il-madonna. ħajkun l-aħħar messaġġ nirringrazzjakom tal-istudentuni. Kelli xewqa magħkom. Ningrazzja s-sindku u d-DJ u lil kulħadd. Minn hawn nirringrazzja ħafna wkoll
mill-nis kollha li segwewna tajjeb kien hemm momenti kien hemm il fuq minn 200 ruħ, ġi ma nafx kemm kollu Joseph. Imma ankel, issa mbagħad il-dawk in-nies kollha li ħaraw wara li nkun ix-xandar dik l-eluf kollha nirringrazzjawkom u l-Bons Babba jerġa' jkun magħkom iktar l-qudiem. Tajjeb. Jew Vin, hemm xi żejt? Jew ħabella ħnik. Bella turi, bla kib. Grazzi ħafna. Sintku, Grazzi u prosa tkomplu ferħu n-nies kif ferħuhom ta' kuljum. Kont Short Play Festival fit-30 u 31 ta' Wissu. Kont sena frilek illi jekk trid tiġi nafu l-bonġu bass, issa fil-ħodu nitkellmu nafu imma xin joqrob iktar il-żmien. Tajjeb. Mela, grazzi lilkom il-kol tal-li kontu magħna, x'irid jgħid Ma iż-żmien. semmiċ il-ħinijiet, Sitko. Mit-8 l-qoddim ta' Mit-8 l-qoddim. Għadbet konta bl-naħatana ma nirriċ kasu xaħġek bħalma ġejt il-festa l-Birgu u ħadd pjaċir. ħaġa Għal-inti ħatiġi, il-ġimma u s-sibt mit-8 l-qoddim. Jekk it-terri twietu. Le. Iż-żinnu ma jiġix. Wara 8 għal xej. Le, niġi. ħadd pjaċir, niġi. Tajjeb. Ma nafx kien ellum, jew 20 euro li tajtek. Sinjuri għana l-għaw, grazzi tal-li kontu maħna, nil-taqaw għal-bonġu bas li jmiss, segwu l-program fil-ħodu najdulkom meta u fejħan kunu. Grazzi, intom tistaw dejjem tissuġġerunna fejn iġu. Saħħiet.